One you present her. Right, Malta Timbidel, to Herbert Ganado Yara yeah, Manuel Cauqui. F'dik is fantastika ma smajniex biss il-mużika ħabiba ta' nepen li joħolqu atmosfera ta' ferħ u -jek kol jekk kultant ikunu kif jajdu l-Ingliżi too much of a good thing imma b'ċentenarju kulħadd ċeddom, imma smajna kol is-serenati bil-kitarra ta' Trobado modern ta' Kristu. Il-ġiżwita Franċiż per Duval bniedem simpatiċissimu li kien ġa għamel furu fl-Europa kolla, ġi ikantanna il-kanzonetti bil-kitarra fl-Istitut Kattoliku li kien ippakjat. E per Duval, kol fejn kanta ġabar l-eluf kbar ta' kanta l-laqa ta' 35.000 zazuħ fl istadium ta' Berlin, kanta fl-Albert Hall ta' Londra u kanta b enormi l-25.000 ruħ fi xonsa l ta' Pariġi ġibet 50 snin miljoni ta' nis Dan l ta' Alla, kitab Dun Charles Vella, ikanta bi Kristof Albu u l-klim tal-kanzunetti tijaw jollu il-ħsib lejn Alla. Il-kanzunetti ta' Pio Sabot, Bernadette u Lesnier Revjendra, dedikata l-lommu, mara xwejħa ta' familja ta bdiewa tal-Voskes b'disa titfal, Darru id-dinja bħala records. Per Duval kanta tlet darbit fi xar ta' ġunju fl-Istitut Kattoliku u l-Istitut għat li kienet bdiet isħana kien ippakjat bid-nies. Ktibt għal din l-okkażjoni wieħed mill-artikoli tiegħi minnkom li semmejt kulħadd għal ġenna bil-kitarra. Wara li semmejt lil Ġakopone dat il-poeta taljan li kiteb Stabat Mater fi zminijiet meta f fuq seba mitzana illu kienu ikantaw il-lawdi vitraqat, ktibt fuq San Francisk. Kenem poeta iħor għaddiċ kbir f'dawk iż-żminijiet li kien jifraħ b'kollox u i-kanta fuq kollox għal glorja ta' Alla. Dan kien San Francisk ta' Sisi. Sa kien iħobb il-kantu kellu vuċi sabiħa, kien sinjur f'dar sinjura u minn ġuvni kien iħobb il-fqar. Telaq kollox u sar l-ikbar fqir u l-iktar umli fil-belt ta' Sisi. Imma l-kant u l-poezija ma u bada jkant l-kanzoni tijaw l Fid-dinja medjevali ta' 800 u mit sena ilu, li trobadurs kienu jduru mal-palazzi tal blit ta' Franza u kienu kantaw l-anjiet taħħom Ambrusi. il trubadur stfaċċaw u fl italja u f ispagna San Franġisk flok baqa kanta l-anjiet Ambrusi, beda jkanta, jkanta il-ġmilijiet tan natura u sar il-trubadur tal. U flok il-laudi ħafna drabi imdejqa tal-flagellanti beda jkanta il-kantiko della kreature u jħed mill-lisbaħ ġojjelli tal-letteratura taljana. San Franġis kien iħobb l-allegrija. Il-mewt biss kienet toħtu għaliex il-mewt wassanna fil-sema. U fil-bib ta' knisja tijaw kien jajjat kullħat tal-ġenna, ejjaw, kullħat tal-ġenna. Kien San Paul li kien l ewwel wieħed li li l-na ta'na il-baxra li aħna l-koll bħala u li ta'lla maħluqin għal-ġenna u dan il-patri ġizwita Franċis ġi bil-kantu u il l-kitarra il-ġenna u t-tini midġja ta' Kristu. Biex it-tajbin kolla jitħlu bil-ruħ u l-ġisem u fil-sema. Lesnje Revjendra. U il-għajna il-dan l-apostlu religjus modern tal-kitarra prekursur tal-kant liturġiku bil-kitarra fil-Uddistana għazzazah bl-applawzi u bospitalita kbira ma konna l għajna l-San Paul. Jinaw kol tajta ta tef tev dari u stedint bostanis imma x-xitan ta' serb li ju dejjem jara kif id-deffes dembu. Lil San Paul kienet għamlet għalih lifa velenuza. Lil dan l-apostlu modern, ix-xitan għamel għalih taħt il-forma ta' trifle tal-ħelu. Li waqt li kien jitkellem marax u malemax, u li qabat mal-qalzit u mal-ġlekti għaw fuq n-naħħa ta' wara. Per Duval, tanti konfonda li beda jdur lawn u lem u bħali ħabbat sa' mal-art patfall. Aħna kantajni l dik il-kanzunetta ti tan popolari li għamlet rekord bħala diska mad-dinja kolla. Tap your sabots, Bernadette. U naddafniħ. U rispondiena daħani, le signor Reviendra, u ikun kollo Fi tal-ulju, il-ritmu tal-festi ċentinari beda dejjem jizdiet u jisir iktar maġġel. Monsignor Kolejro kien jaddi bħal riflu mitraqat tal-belt għalix dawn il-festi kienu bladu dubju sew bħala festi interni u sew bħala festi esterni li ikbar li għadkenna kellna f'pajjiżna. U għaddew fil-varjeta fil-kobor u fil-organizzazzjoni tajba taħħom sa' il-Kongress Ewkaristiku Internazjonali tal-1913 li kellu biss karattru iktar internazzjonali. Iżdaħat mill-Kumitat Organizzattiv ma' miet bil għajja L-unika wieħed li miet f'dak ix-xar jew aħjar qatluh kont jiena. Għat li ma konċ fil komitat għax kont kap ta' partit politiku. Mit f-11 tal ulju tal-1960. Dakinari jena kont il-Furjana u l-Familja San Pawl il-Bahar. Kmini wara nofsinar kellum jaslu xi isfijiet u jiena kelli nilqahom fħalluqa. Saddan it tanċ terdet ixnieha fil-belt li jiena kont mit zoptu. Għal xi fil ta' Albert Ganado li kien irġieva telefonata mit-Times li rrid jikkontrolla x'nieha, ċempel lil l-Alda San Pawl il-Bahar, Għanċi xi ġirin għax ma ma kellniex telefon. U għalda, li kienet sejra ta' f'tax-xama ħarġet tiħu telefonata. Fejn o Herbert, l Albert. Jgħad il-belt. Għal tridu. Is-soltu xie tal-partit. Ser ta’- sejra nom. Tmur xejn. Xie l lom il-bahar mċaqla. uħallida minne karani sejra. U għalqet il-telefon. Għadha ma taf bxejn. Għal Albert li l-nifsu. Xħin tal datelat mill-lom kella zewċ li toħra li staqsewa jina fejn kont. Xtaħu mill-lom, għalet għalda. Ixni terdet mal-belt kollha fil każin malti ir-raġunaw illi. Jekk jina ma konċ nidel fil-funeral tal avukat Sakko, peress li jina għatman għasta l-funeral ta' ħabib, sinjal li kont mejjet. Waqt li jina kont katavru, ħat ktib u mort niħu kafe fl-aeroport. Meta ma rawniex fil-funeral li kien fl erba u kwart, ixnija ħader blikra u ġrit ma kullimkien. kien. La maġiex għal ġużie akko mid skur għal kullħat. Għal ħamsa u nofs mort stradarjali. Min xejjer li minnawn, minni sellim li minnem, minni tap li fuq dari, uħat ma kellu l korat jajdli li kont mit u Najt il verità jena illu dejtruħi li kont tant popolari ħabta u sabta u għat maddili minn moħi li kont mit zoptu. Tlajt San Paul u ma tħalt id-dar nismaj ta' kbira li ħarġet minn fom kolħat ġiri, konfuzjoni, tanni u bews. Għalda ma femiċ kien ġara. ħafna tal-familja u xieħbib ta' parsi tal jarawna. Ġili kienu jidġu għat li mux b'numru kbir ma kellomx il-koraċ jajdu l-lalda xkienu semaw u meta ma sabuni ġem id-dubju baqa Ma li jien jisni l-azru mel qabar għam dakla kollu. U kelli uffri whisky u brandi biex nibrindja li kontat neħaj. Marru fl whisky u fl-iskun brandi. Tixrobx aktar għal li għalda għaxint minn tixim dorri u tmut tassew. U sar roundi biex mammuċ. Fl-ħarret tajna toast lil San Pawl. Il-kanuni ta' Santirmu għal-ħabta tal-ħamsa u ta fil-axija tan-nar l-erba u tal-ulju 1960 taw il-salut militari lill-HMS Surprise, iju diħla fil-port skurtata minn tlet bitċiet tal-gwerra. Fuqha kienem il-legat tal-Papa, il-Kardinal Mwenċ. Il-Boy Scouts, il-linja u il-Breakwater, il żewġ banet, il-Duke of Edinburgh u il-Prince of Wales daqqew l-innu tal-Papa minn fuq Sant'Angelo. Fil-ħodu fil-Kappella ta' Santirmu, fejn fl-1565 saret wahda mid liktar battalji glorjuzi għal fidi ta' Kristu, l-Arċis of Gonzi għaddes l-Kavallieri ta' San Juan li kienu ġew numeruzi f'pajjiżna. Dakinar, fl-imkien mal-Kavallieri Maltin, ftakru u talbu għalħutum li ħallew ħajjitom f'dik il-fortizza biex Malta tibqa kattolika. Eluf ta' nis kienu xejru fuq is-swaru fuq il-bjut tal-bliet madwar il-port. is Il surprise kella madwara numru kbir ta' vaporetti u dajjes imżejna bil-bandiri. Nipen tal-knejjes kollha ingħaqdu malajjat tal-entużjażmu tal-poplu. Il-Gvernatur Grantham u l-Arċis of Gonzi telaw abbord ta' Surprise. Il-Kardinal Legat niżel fidwana fis sitta preċizi mil uħ -oh, mil Guard of Honor ta' Royal Malta Artillery li ispezzjona. Fidwana kienu prezenti l-autoritajiet militari, ekleżjastiċi u ċivili. Kienem prezenti u kollis l kolla li ġew Malta u l-kapitoli ta' zewċ katedrali ta' Malta u Għawdex il-Komitat tal-Festiġi u kol prezentat l-Legat Fidwana. Il-Kardinal Legat fidwana il kardinal legat tal Midwana lejn il-Furjana fl-imkien mal-Arċisqof. il, fl mal il tal-Ktajjen ta' San Pawl, li il-Legat ġab minn min Ruma t fuq karru dekorat u ġiet muħuda f'San Ġwan mill abbati ta' San Paolo fuq il-Mura ta' Ruma. Folol enormi għamlu dimostrazzjoni kbira l kardinal Mwenċ matul it-tri kolla. Il-kardinal Louis Joseph Mwenċ twilet fit-18 ta' frar tal-1889 fil-Stati Uniti tal-Amerika. Missieru Joseph Mwenċ li kien mallem ta' l-intarsjar twilet fl-Austria u għommu twildet fil-Germania. Missieru għommu żewġu fl-Amerika fejn kienu emigraw. Il-Kardinal Mwenċ fl-1931 ordna saċerdot, studja ix-xjenzi soċjali l ewwel fl università ta' Wisconsin u imbat fl europa fl università ta' Freeburg imma għamel korsijiet speċjali fl-Universitajiet ta' Parigi, Lovan, Oxford, Cambridge u Londra. Studja il-ħajja soċjali ta' ħafna pajjiżi fejn mar, il germania Franza, l-Olanda, il-Ċekoslovakkja, l-Austria u l-Italja. Ħadem ħafna fl-opri kattoliċi Amerikani ta' assistenza soċjali. Wara li għallem it teoloġija u eżerċita is il saterdozju il-Papa għamlu is off Kien il-President għal erba snin ta' National Catholic Rural Life Conference fl-Amerika. Fl-1946 il-Papa għamlu vizitatur apostoliku tal-Germania u wara ħidma ta' 13 sena ġie msejjaħ id-difensur u l-ħabib tal-poplu Ġermaniż. Laħaq kardinal fl-1959. Tlet Universitajiet Amerikani onoraw l lis of Mwench bil-lawri onoris kawza tagħhom. L-ittra tal-Papa lil kardinal Mwenċ meta għażlu l-legat tiegħu għaltlu fost affarijiet oħra Matul il-mixja tal-istoria Malta għaddit minn ħafna ġrajiet u aħna nafu li dawn mhux dejjem kienu ta' ferħ. Jalla il-ġrajiet tal-futur u din hija xewqa tagħna ta', ta missier ikunu tali illi iġibu lena u l-prosperita. Iżda jiġri xiġri dan biss jista' jkun ta' ġit u għena għal dejjem għal Maltin illi l-ħajja soċjali u privata ta' Malta ma jkollha ebda pedament ieħor ħlif Ġesu Kristu, kifrit l-imqaddes mis San Pawl. Tkellem hekk eżorta lil Maltin hekk. Fil-axija il kazino Maltese ta' dinner l Kardinal Mwenċ u lil Kardinali oħra. F'dinner simili fil kazin Malti konna nilbsu il-White Tie. Zewġ banet tal-Belt, la Vallette u l-King Zone da ew fl istess program fi Pjazza Reġina. Matul id-dimostrazzjoni kollha ħafna osservaw illi il-Kardinal Mwenċ kellu espressjoni riġida f'wiċċu. Il-poplu tagħna li kien diġà entuzjazma ruħu bit ta' żewġ kardinali Italjani, Tralja u Marella, li kien innamra mill-kardinal Indjan Grastias u kien jaf bħal ħabib antik li l-kardinal Godfrey ta' Westminster, ma la għal kardinal Muenċ dan ġermanis dejjem serju donnu bla espressjoni. Fitċena tal-kazin Malti billi ma konċ bot minnu osservajt li ideħ kienu jirtodu u bil-kem kien jista juża l-forketta u s-sikkina. Indunajt mill-ewel li kellu fuq il-marda ta' Parkinson, Kontrajta fuq il-ħabib kbir għaj Monsignor Pantalleresko. Il-Parkinson's disease, barra roda fl-eddejn, tatti jisu gmaskra uċ il-marit, u tneħi luk l-espressioni. Alek kellu dik il-ħarsa ċassa u ipsa. Il-povru kardinal Mwenċ, ftit snin wara, mit. Il-ħamis, 21. l-ulju, il-kardinal Mwenċ għamil zjara l-ħaddima ta' Naval Yard u ta' Baileys. Bħajtu ħadem kem felaħ għal-ħaddima. Ma konċ prezenti fil bażi navali u fit tarsna ta' Bajli, imma minn kienem id-diskrevili l-entuzjazmu tal-ħaddima, tal-kotra kbira tagħhom jek mux ta' kolla, għalix minhom minnom naqsu mir rispet l-kardinal legat u l-larġis of xħin il-kardinal legat fl-imkien mal-arċis of Gonzi marizurum. Il-kardinal legat kommos b'dak l-entuzjazmu dar lejn il-ħaddima u għallum. Jina ma konċ lest biex namel diskors. Iżda meta nara u d-dimi l-ħaddima ma insib xinajt għalix missiri kien ħaddim tal martell U meta xidarba kien jol-qotso ma kienx jizbalja. U l-inna rabbina bittalim tal-enċikliki tal-papit, u ma kena min dawk l-izmi tal-lum, bħalma u ma il-kommunizmu, il-soċalizmu, il faxxiżmu izmu wieħed biss kellu mis-siri, u dakkin il-katolicizmu. Min is-serna ti l-kronaka kolla ta' kol masarv dan il-centenarju li kien ta' bil-haq Imma sejra nazil xi wħud mill-manifestazzjonijiet sbieħ u karatteristiċi tiegħu. Xi wħud minn dawn il-manifestazzjonijiet saru qabel il-wasla tal-kardinal legat. Ħadd ma baqa' barra mill-festi. It-tnejn, il-11 ta' Lulju kienet il-ġurnata tal-karità nisranija. Is-Soċjetà ta' San Pawl tar-Rabat li tieħu kura ta' tfal ta' San Giuseppe f f'San Juan u d-disa solenni għat-tfal tal-Istitut. Dakin stess, l-Arġis of Assam Hampers ta' ikel l-mijiet ta' nis fil-palazz tijaw. Fil-axija, t mit marit, ħafna minnum fil-stretchers u fil-karrozzi, i-formaw bħal salib, salib ta' batija batija waqt il-qoddisa li sarit l om fuq il-fosos tal-forjana. Offrew salibom għas-salvazzjoni tal-erwieħ u għal qawmin spirituali ta' pajizna. Għaddis l-om l-arċis of. is sena ta' ċentenarju il-pellegrinaċ tal morda Maltin Flort kien wieħed mill-laqwa. Il-pellegrinaċ ħalla pajizna fit 30 ta' april fuq sitt aeroplani tal-Kavalieri ta' Malta, offerti bxejn lill-laqda Maltija, tlieta fil ħodu u tlieta wara senar. Kien pellegrinaċ ta' 84 ruħ, fostom erba, erba sorijiet u erba irġil infermiri flimkien mal-kappillan Dunġwan Briffa Brinkati u it-tabib Dr. Anthony Tabone. fl ewwel ta' meju il-morda kolla kellum udjenza mal-papa u fit-2 ta' meju ħallew Ruma fuq it-trenu Bianco. Il-Maltin kellum vagun u nofs mit tletin vagun mimlijin morda fit-tlieta ta' Mejju it-treno Bianco wasal Flurt. Is-segretarju tal-Aqda li tieħu il dawn il-morda kien Giuseppe Galia. Dawn il-pellegrinaġġi tant kommoventi li jekk ma jaqalawx il-mirakli jaqalaw rassenjazzjoni nisranija tal-morda li tant jitolbu għal ġit tagħhom u tal-oħrajn għal grazzja tal-la għadhom misiru sal-lum. Kenem minn il-morda fis sodot fl-isplarijiet u fidjarum li fdik is-sena ta' tant ħajja spirituali ma setawx jiċċaqilqu. Iżda huma wkoll ħadu sem spiritualment f'din is-sena ta' talb ta' tqarbin u ta' Il-letto degli malati e un altare, kien qal il-Papa Giovanni. Is-sodda tal-morda hija fija nifisa altar li fuq l-morda jistaw joffru l-isbaħ sakrifiċċju l alla fit tal ta' Lulju saret waħda mit ċeremonji karatteristiċi li Malta aktarx li maċ ikolla bħala. Kien il-pontifikal li sar f'San Juan millis of Agostinian Monsignor Canisius van Lied, il-sagristan tal-Papa, għal forzi armati kattoliċi fil-gżira L-omelija għamela lis of Benedettin Butler, labbet ta' Downside, kienu Mimmitruħ mażula minn NATO, minn Navy, mill-Armi, mill-Air Force, mill-RMA u mill-Civil Defense. Għaddew bil banit taħħom minn Stradarjali u kiena dik l Church Parade li at li-AT-RAJT-FOMRI. Right right, u rajt numru gbir minnom moddi sa minn meta kontifel, il-Navy u r-reġimenti kolla ta' kull kienu jitlu l-Belt u jimorru l-Furjana bil banit at-Church Parade niftakar l May, il-reġiment ta' Missiri u l-lum ta' Ibni, timmarċa bil-banda ta' xalajn il-knisa tal vittorja jew dik ta' Santa Barbara, protetriċi tal-artiljeri. F'din il parade li saret f'San Juan ħadu sem l-Ammiral Commander in Chief Sir Alexander Bingley, il-General GOC tal-Ami u -le l Marshal. L-ordnijiet religjużi, il-reġimenti tal-Knisja, kellom kolla, xiuħud minnum bit-terz ordni taħħum, ġurnata dedikata għal-jom. Xiuħud iċċelebraw mi 13-16 tal-ulju u d-disa solenni f-Sanġwan. it tlet ordnijiet franġiskani iċċelebraw l-uddisa taħħum fl-imkien. Ma mortx għal dawn il-pontifikali, imma mort għal dak tal-kardinal Gracias li kellu dimostrazzjoni kbira fil-rabat li ħadd parti fejha jiena wkoll għax Gracias tant kien entużjażma bid-diskors tiegħu fl-istitut li ħafna minna morna wara fil-Knisja ta' San Pawl rabat nar il ħadd 17 tal Lodju. Il-ħabib tiegħi il-Kapillan Dum Pawla Tart kien ferħan jilqaw. Fil-axija tal-istess ġurnata ġew prezentati lil kardinal Gracias il-Maltin li kienu missionari fl-Indja. L-Indjani ta' Malta li mumiex insara ina fl flimkien ferħanin bil-laqa entuzjasta li kellu f'pajizna dan il-kardinal indjan. Arċis ta' Bombay u attendew diversi riċevementi li għalijom Gracias kien mistiden. Matul dan il-festi ċentenarji tal ulju il-knejjes ta' rit Katoliku orientali iċċelebraw f'San Juan Pontifikal bil-rit taħħom al grigi disċendenti tan nis ta' Rodi li ġew mal-kavalliri għaddes l-isqof Perniciano. L-isqof Eġizzjan ta' Teb għaddes pontifikal Koptu. L-isqof Andrea Kaktov ta' Nantlia għaddes pontifikal berrid Grek Slavoniku. U Sanġwan kien dejjem mimli. Waħda mill-iktar xeni pittoreski ta' dan iċ-ċentenarju kienet dik tal-pellegrinaċ Ta l kavalliri tal-ordni ta' San Juan li tela mill katedral tal-imdina dedikat l-addisin Pietru u Paolo għal grotta ta' San Paul. Il-kavalleri kienu ġew Malta fuq aeroplan tagħhom immarkat bis-salib tal-ordni. Dan il-pellegrinaġġ meta għadda mit tal-imdina li għad għanda l knejjes il-palazzi u l-karattru ta' meta' huma kienu jikvernaw il-gżira u għanda fuq il-bib l-arma taħħa b-San Paolo, San Publiu, kien bħal tefa il-fantasija ta' min raħ fis seklu 18. Il-kavalliri li kienu numerużi bil-bis taħħum iswet, kellu maħħum lampa votifa tal-fidda. Il-pellegrinaċ waqaf fis saqajja u emmek il-kardinal legat iċċelebra u d-disa u d ta' San Paolo kien prezenti il-kapitolu tal-grotta u l-kapillana tart tal-rabat. Xħin il-pellegrinaċ wasal fil-grotta, il-kardinal legat xal il-lampa votiva li għada jem sallum u kisha firħama kommemorativa. Iżewġ banet tal-rabat daqqaw program fil-saqajja. ftit ma laħax dikisċena tan-sabiħa laqwa Paulin tal-rabat, innu tar Katania li ħabtant u li benefika tant l grotta Kien mit daqs leċur qabel. Kien għal Malta kollha notar tar rabat Kien waħda mill-ftit figuri antiki li kien baqa fl-1960. Xieħ ta' fuq 80 sena mustaċċun fil-veru sens tal-kelma, għax kellu par mustaċi immensi, notar tal-fat tiegħu. Raġel deċis u ta' karattru. Kif kważi ċentenarju n nifsu, devot kbir ta' San Paul sa fuq s sodda tal-mewt kien baqa irredden fuq iċ ċentenarju li kien ilu jistenna. L -l U għonek, kazi s ir mir-rakkontana l-lum. li qed s Malta Timbidel ta' Herbert Ganado. Radio 101 nadu kif waslilkom dan il-program bil permes ġentili tal-familja Ganado. Publikazzjoni Klab Kotba Maltin, Recording Engineer John Bruno, Ari Manuel Kauki.